Mifruxa fuq aktar minn 55,000 metru kwadru, id-daqs ta' 7 grounds tal-futbol, fin-naħa ta' fuq ta' Malta nsibu l-imsaġar tal-aħrax ta' ġewwa u l-miżieb li huma ddominati minn żnuber u jinsabu qrib 3 siti Natura 2000. Ambjent Malta daħlet għall-proġett biex tirjabilita żoni ta' afforestazzjoni f'dawn l-imsaġar. B'dan il-proġett l-Aġenzija qed tqatta' iż-żnuber mejta u tuża l-materjal bħala kompost. Twettaq miżuri biex tikkontrolla s-siġar tal-lakaċja. Ser tħawwel madwar 1800 siġra indiġena ta' speċi differenti u tirrestawra Girna. Fi żjara lix-xogħlijiet, il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli qalet li l-Gvern huwa impenjat jikkonserva ż-żoni naturali, joħloq ekosistemi b'saħħithom, jappoġġja l-biodiversità u jtejjeb il-kwalità tal-ħajja. Qalet li dan il-proġett parti mill-inizjattiva Project Silva Green Pathways jirrifletti din il-viżjoni. Il-Ministru għall-Fondi Ewropej Stefan Zinzo Azzopardi qal li dan il-proġett huwa eżempju ċar ta' kif il-fondi Ewropej jistgħu jintużaw b'mod strateġiku biex jitħarsu żoni naturali b'valur għoli. Spjega li 3/4 tal-investiment qiegħed jinħareġ mill-Fond Agrikolu Ewropew għall-Iżvilupp Rurali li għen biex jitwettaq dan il-proġett li ser isaħħaħ il-biodiversità u joħloq spazji aħjar u isbaħ għall-pubbliku. Biex jitnaqsu riski ambjentali bħal dawk ta' nirien, Ambjent Malta ser tneħħi siġar mejta u ser twassal informazzjoni lil pubbliku li jżur dawn l-imsaġar kif jipprevjeni n-nirien u x'jista' jsir kemm il-darba ikun hemm nar. Se jiġu installati wkoll sistemi effiċjenti ta' tisqija biex itejbu ż-żamma tal-ilma fil-ħamrija.